Nsemmulkom u nilqgħukom għal programm ieħor proprjetà minn wara l-Kwinti. Illum naturalment huwa wkoll programm daqsxejn differenti illi żgur se jqajjem ħafna interess għal ħinijiet illi ġejjin. Infakrukom illi proprjetà minn wara l-Kwinti illi huwa imtella għalikom minn Federation of Estate Agents jixxandar hekk kuljum fis-seba' u nofs ta' filgħodu u fit-tminja ta' filgħaxija fil-waqt illi s-sibt u l-ħadd fil-weekend, fil-10 ta' filgħodu u fis-6 ta' filgħaxija. Kull min irid jagħmel kuntatt mal-Federation of Estate Agents permezz ta' email, hemm naturalment ukoll il-numru tal-mobile 7944-6688 jew inkella l-email estateagentsmalta@gmail.com. Il-YouTube tal-Estate il-Malta Estate Agents hija FEA Malta, fil-waqt illi il-Facebook page Federation of Estate Agents Secretariat. U hemmhekk tkunu tistgħu ukoll tagħmlu kuntatt mal-Federation of Estate Agents. Miegħi passoltu lil Simon De Bono, Segretarju Ġenerali. Illum se nitkellmu kif qatt anke fl-introduzzjoni daqsxejn suġġetti differenti dwar il-liħirsa u anke il-fatati illi jgħidu li jkun hemm b'mod speċjali fi djar antiki li huma magħrufa li jkunu kif jgħidu bl-Ingliż haunted. Vera jew le jeżistu haunted houses. Ġew, dak li jeżistu huwa fil-moħħ il-bniedem huwa ċar li hemm ċertu nies, speċjalment fid-djar antiki, li jemlu li jeżistu il-fatati ġol djar. Di stranament hija xi ħaġa li bħal estate agents aħna we come across it. U jidher ukoll li jekk il-dar hija haunted, tikkostitwixxi a defect in title. U l-avukat jgħidulek li minn qed jixtri ikun jaf irrid ikun jaf biha. Hemm ukoll mill-lieder fil-folklore, fit-twemmin religjuż, rimedji kontriha. U fil-komplement tal-programm ħan iddiskutu kemm x'involvi haunting u x'wieħed jista' jagħmel u l-effetti jkollu kemm fuq min qed ibih u kemm fuq min qed jixtri. Mela, waqfa qasira ta' reklami mbagħad nidħlu lura hawnhekk biex inkomplu nespandu dwar it-tema illi għandna llum. Wara dik il-waqfa ta' pubbliċità nidħlu issa biex nespandu iktar dwar dak li Simon De Bono, Segretarju Ġenerali tal-Federation of Estate Agents, ġi biex jitkellem dwaru illum. Propju dwar id-djar antiki jew inkella jistgħu ma jkunux antiki illi huma magħrufa illi jkunu haunted, illi jkun hemm liħirsa, li jkun hemm il-fatati fihom. Mela Simon, nespandu iktar, naf li għandek ukoll xi tgħidilna u anke x'turina interessanti ħafna. Mela, staqsejtek jekk jeżistux il-fatati jien fid-djar? Il-fatt li n-nies jemnu li jeżistu, wieħed ma jistax jinjura. Jekk inti għandek opinjoni, jekk hix veru le, hija xi ħaġa oħra. Imma li wieħed konxjement jixtri post fej huwa haunted, fej hemm ħares fatat jew f'ċertu każijiet anke demonju, issa jkun li effettwa l-possibilità ta' dar biex tinbih. Mela ħan neżaminaw naqra x'jaħsbu n-nies li hemm. Hemm tliet tipi. Għandek spirtu benajn ma jagħmilx ħsara, ibeżża biss meta taraħ. Pereżempju, jgħidu ta' sliema the Blue Lady, jew the White Lady, u di tmur mill-exile sal-kavalieri sal-barracuda restaurant, tagħmel dak it-triangle. U jarawha ċertu nies, nanna niftakara tajli, jarawha timxi fuq il-baħar. Jiena naf ħaddiema li kienet jaħdmu ġo proprjetà partikolari, żewġ settijiet tal-ħaddiema, u f'waħda minn dawk it-triangular points għal ismaw xi ħadd għaw xe marra d-dur ġodda, r darba n-morru biex n-kelmu ma nistaw xe n-sibu ġiviri għalu li ħaddima li konna qabadna aħna stess. Umbat għandek il-melajn. Il-melajn huma l-ħżina. Huma soltu xi ħadd li kun miet ħajja traġika, ma traġika violenti, ta' violenza estrema. Ġoddar
u da jibqa iħares għax jgħidu isu ma miċ mawta tajba. U ruħu baqat hemm ġewwa. Hemm diversi minnhom Malta, hemm waħda minnhom il-Birgu, hemm palazz kbir m'iniex ħansemmiha għalissa fejda ġew fiha l-leġenda tajlek u di leġenda miktuba jiġifieri li kien hemm waħda mill-familji nobli f'Malta. Kien hemm kwestjoni ta' wert fejn il-wert dak iż-żmien kienu ħalluh jew lil-sija mhux miż-żewġa xebba. Jew inkella lil-lasep lil-ġuvni mhux miż-żewġ jew patri. Għax dak meta jmutu, il-wert imur lura ġol familja, allura ma joħroġ barra mill-familja. U f'każ partikolari kien hemm patri, u patri ma jistax jiret. Su jkun f'kustodju tiegħu biss, allura il-wert għandu sejf. Imma m'eċċezzjoni għal din regola fil-Knisja, meta l-patri jsir perjol. Meta l-patri jsir perjol, jista' jkollu proprjetà f'ismu, għax jirrepreżenta l-prajeri, il-monasteru. Mbagħad il-proprjetà ssir tal-Knisja. Ssir tal-Knisja. U kien hemm każ ta' wirt bħal da, u l-perjol kien patri li kien l-imdina u sar perjol, u daqgħa waħda ndanaw li daħaj sir perjol. U l-wirt kienu ħalluh kollu lilu, għax kien il-primogenitu l-ewwel mitwieled. U dak kienu stidnuh biex jinżel il-Birgu, dak kien hemm form kbir ġoddar għax il-nobli kienu jsajru l-ħobs u jtuħ b'xejn li fqar. U da meta niżel fuq il-ħmar u rabat il-ħmar ma ttaraġġ da qabduh u tafgħu ħajġu l-forn u ħarquh. U mill-lider baqa' jidher fuq medda twila ta' żmien. Għanna anki sightings ta' Don Juan Preca u ta' Saint Emily de Violar li kienu ġod dar partikolari li għajdu l rawa u fil-fat uħut minn kellum jitilqu minn dar. U għadu sa' zminit riċenti li stess kanna beċ ta' ħaddi ma' naf bijom jien kienet jahru għemmek u għabdu telqu għax da' kien ħareċ jaraw ħareċ werza u għazat mal-liġi maħħom jinfex fjamma ta' nar u Baddi ma minn taqattani u għerberom u telqu jidru l-em. Jiġifiri, jekk jizzu xoħle, jien personali qatt ma rajtom, imma rajt nis li rakkontaw li ħasbu li jiram u ma tistax tinjoradi. Mbagħad hemm il-lider it-tielet kategorija li hija naqra perikoluża. Daw ikunu demoni u ġoddijar ikollu klunkubus u sukkubus. Is-sukkubus hija demonju li hu forma ta' mara sabiħa, Mbagħad meta tkun riet tkun raġel ta' età meta tkun attiv, isu bejn 16 sena sa 50-60 sena. Tidħol fil-ħolm tiegħek waqt li tkun riet u tixbidlek l-enerġija vitali tiegħek fi klim ieħor toqtlok. Fuq medda ta' żmien jew f'daqqa waħda. U hemm xi djar fejn dan huwa rakkontat. Hemm diversi kotba li jispjegawha di. U qed jifhem li d-djar Maltin huma fost l-eqdem fid-dinja. Għandna ħaġar qim għandu minn għalija xi 6,000 sena. Alright? Għandna djar ta' meta ġew in-Normandi. Għad hemm djar ta' Normandi. Normandi ġew 1090. Jiġi dak għandhom 1000 sena issa kważi. Alright? Għandna djar fil-perjodu tal-Aragonesi li ġew kienu qabel kavalleri mit-1200s. Għandna djar ta' żmien il-Puniċi li huma qabel Romani minn għalija Zurri qatt hemm xi dar Puniċi li daw huma iktar minn 2000 sena. U hemm ħafna storja fuqhom. U dak iż-żmien it-twemmin kien li daw l-affarijiet jeżistu. It-twemmin għadu ma spiċċax. Qatt hemm ġenwinament jgħid li ra u li sema. Issa ovvjament tista' tkun ukoll immaġinazzjoni fertili kil xeba jkellu xeba xogħol u mort torqod u tisma' li xrieq kif aqgħu. Għax aħna d-djar l-antik ikollhom travu tal-injam. Fuqhom ikollhom ixrik u jkunu ngastati bit-tajn u mbagħad fuq ikollok daqshekk defun. U dak jisħon tul il-ġurnata vera jisħon. U mbagħad bil-lejl jibda jiksaħ u jiġi nieda fuq u jkollok rapid da. U jkun hemm dak il-moviment kemm flumdita fit-temp. U meta jkollok injam kontra ġebel jagħmel ċertu ħoss u ladaq jgħid fuq rasek is-saqf su tambur. Ma Simon, hekk mill-esperjenza tiegħek ta' għaliex djar antiki iva u jina flats ġodda per eżempju le? Għax apparentement minn dak li jitwemmen djar antiki ilhom hemm mijiet ta' snin u mietu diversi nies ġo fihom. U l-possibilità li miet xi ħadd b'mowta kera, dak iż-żmien ma kienx hemm starijiet, kont titwieled ġoddar u tmut
ġoddar. Allura l-possibilità li jem xi xaħat li mit mawtakera u trasforma fħares ija reali. Imma apparentament jidher li jem rimedi. U ovvjament kulħadd jaf bl-eżorċiżmu. U mill-li għandi miktub hawnhekk u dan mhuwiex dokument da Wikipedia. Alright, jgħidlek li Anglicans, Catholics, Lutherans, Methodists u insara ta' denominazzjoni oħrajn, inkluż l-Ortodossi, ma jistax jipperformjaw eżorċizmi, irdu jqabdu eżorċist propju, imma hemm ċertu medaljuni, hemm medaljun wieħed, il-mambirek, il-kruċifiss u segramenta li oħra to ward off evil. Biex ibbeżżaw il-ħares. U fit-tieni parti ta' dan il-programm aħna ħanerġgħu ħanitlu fid-dettall ta' x'inhuma dawn il-rimedi. Għax hemm min jemmen li dawn l-affarijiet jeżistu u kemm jekku veru u kemm jekku mhux veru jista' jkun jieħu l-forma ta' placebo bħal meta inti temmen li ma għandek xi marda. U t-tabib tikpinna l-għala ma jkun fija xej xlif ċok u toħodaw temmen li tfi. Imma ixini, emmin jemmen, emmin jibza minnom u emmin daw l-affarijiet zommuħ mill-li jixtri. Grazzi ħafna, Simon, emmek niqfu għalissa u inkomplu f'parti oħra tal-programm, programm illi kif qegħdin taraw verament illum huwa interessanti u allura niqfu għal dawna r-reklami u lura hawnhekk m'għandhomux. Lura hawnhekk fil-programm tagħna proprjetà minn wara l-Kwinti, programm li huwa ppreżentat lilkom minn Federation of Estate Agents tas-soltu miegħi Simon De Bono li huwa s-segretarju ġenerali tal-Federation of Estate Agents. Dawk li jridu jagħmlu kuntatt allura tistgħu tagħmlu dan b'diversi modi kif qegħdin taraw hawnhekk il-ċellulari fuq 7944668 jew inkella email fuq estateagentsmalta@gmail.com, il-YouTube channel hemm tal-Federation FEA Malta fil-waqt il Facebook page Federation of Estate Agents Secretariat. Dawk li huwa allura imdaħlin hemm f'dina l-industrija tistgħu tagħmlu wkoll kuntatt mal-Estate Federation of Estate Agents, qed insejħu l-Estate Agents Sensara Property Managers biex titħlu membri allura fil-Federation of Estate Agents fejn hemmhekk tgawdu wkoll minn pariri u rappreżentazzjoni kif ukoll appoġġ. Lura għal programm biex inkomplu allura nespandu dwar it-tema li għażilna llum dawn id-djar antiki magħrufa li fihom jidru l-ħirsa u l-fatati. Però issa fl-aħħar parti tal-programm se jrid naraw flimkien ma' Simon x'jistgħu jkunu r-rimedji dwar dan. Tinsix li Malta qegħdin 98% Kattoliċi u għandhom it-twemmin tagħhom u ċerti nies huma ferventi ħafna fit-twemmin tagħhom. Allura dak li huma strongly held beliefs. Apparentement skont id-dogma tagħhom ir-rimedju li huwa dan. Dan huwa l-medaljun ta' San Benedetto. U qegħdin taraw il-grafika hemmhekk ta' kif jidher il-medaljun. Fuq quddiem għandek l-image ta' San Benedetto. Alright, fuq naħa isfel fuq naħa ta' xelluk hemm crow u fuq naħa tal-lemmin hemm ċalis kalċi b'serb ħireġ minnu. U mbagħad għandek kidba bil-Latin u fuq naħa l-oħra m'għandek xejn ħlifitri li dan ifissru affarijiet bil-Latin. Mela, ħa nara x'inhi il-medaljun ta' San Benedetto. Apparentament, dan huwa jemnu fih Roman Catholics, Anglicans, Lutherans, Methodists, Western Orthodox u Benedittjani. Votarist u għablit, ħan irmijek laqas naf x'inhuma dawn l-aħħar tnejn.
Huwa l-iktar medaljun antik u l-iktar onorat bil-insara u jemnu li dan għandu poter kontra il-ħażin, kontra evil. U hija magħruf bħala the Devil Chasing Medal. Kien parti mis-salib ta' Benedetto u antik il-propju Benedettin li mbagħad sar Pope Leo IX. All right. Kien ikkupra minn snakebite, rajtu meta sar papa f'1049 ta' il-blessing tiegħu u ta' l-indulġenzi, jiġifieri di għandha indulġenza plenarja. Skont titwemm minn Katoliku, jekk inti tbuż dal-medaljun eżatt qabel ma tmut titlob maħfra, jinħafru lek id-nubiet kollha tiegħek. Saint Vincent de Paul li miet 1660 u l-ordni li krew Little Sisters of Charity. Kienu għamlu dal-medaljon fil-Rosary, fil-kullana tal-Rosario tagħhom. U formalment ġie approvat mill-Papa Benedetto l-14-1741, f-741. U dak il-kliem li hemm fuq wara għandna skematika ta' eżatt xi fisser. Għandek PAX hija peace. Li huwa fuq il-biċċa wara tal-medalju. Mbagħad għandek CSPB li tfisser The Cross of Our Holy Father Benedict. Għandek CSSML li bil-Latin May the Holy Cross be my light. Alright, NDSMD May the Dragon never be my overlord. Let the devil not be my leader. Hemm incantations propju kontra xitan fuq daw apparentement dan huwa l-unika medaljun. Għandek VRS, Vade Retro Satana, Be Gone Satan or Get Behind Me Satan, kif kienu jgħidu fl-intik. NSVM, Never Tempt Me With Your Vanities, Don't Persuade Me of Wicked Things, again, the incantation kontra xitan. SMQL, What You Offer Me Is Evil. Right? U IVP, drink the poison yourself. Għax da apparentament, San Benedetto meta sar Pirjol, il-monks ma tantx kienu daqshekk religjużi u provaw jivvelenawlu x-xorb tiegħu. U eżatt kif kien ħajmur jixroba, inkiser il-kalċi u waqa' il-valenu. Kif tista' tintuża? Hawnhekk tgħidlek li għall-avorja mhuwiex permess l-eżorċiżmu minn nies li mhumiex eżerċizzi, inti tista' tilbisha to ward off evil, jiġifieri daw il-xjaten u l-ħares u l-fatati, meta di tilbisha, skont it-twemmin ta' dawk in-nies li jemnu, it wards them off. Alright? U tista' tilbisha fuq kollana madwar għonok. Alright? Tista tattaċċa ma' Rosario, bħalma jagħmlu s-sorijiet it-Sister of Charity, il-Benedettini, tista żommu fil-pocket jew fil-pers, u l-lavorja ma' nemminx jindejjem għandi waħda hawnhekk fil-fil. Għalli jista' jkun li għandhom raġun hawnhekk. Qiegħda tajjeb, alright? U tista' żomma fil-dar. Jew fil-karozza u meta jżomma fid-dar dik hemm tradizzjoni. Tlibbes ħarira sewing trade iswed u tpoġġiha quddiem il-bib ta' barra. Għax jgħidu li meta jidħol l-ħares mill-bib ta' barra joħroġ. Hemm tradizzjoni wkoll meta jibnu id-dar di ipoġġuha fil-pedament tad-dar. U jekk tara l-Exorcist Cross li hawnhekk għandi kopja tagħha, daw ipoġġuha fiċ-ċentru. Ukoll tal-salib, jiġifieri il-cross tal-exorcist li fitwemm minn Kattoliku huwa l-iktar wieħed powerful, l-iktar b'saħħtu, għandu fin-nofs il-medaljun ta' San Benedetto, kemm fil-qudiem u kemm fuq wara. Issa, x'inhu l-effett tiegħu? Hemm diversi effetti, tista' tarahom fuq-Wikipedia daw ta' jiġifieri. Li l-ewwel waħda. Yeah, to destroy witchcraft and all other diabolical and haunting influences. U dik li tittok konċernana fil-propieta. Għal dawk in-nies li jemnu li hemm xi ħaġa mal-inna ġol dar tagħhom, apparentement dan huwa il-remedju. U jekk xejja tiserħan tal-moħħ għax fost il-medaljuni u l-simbolizmu kollha
tal-Krixxinez u da jider li u l-iktar wieħed powerful li hemm. Jekk hemm xi nies li jixtiequ iktar informazzjoni fuqha, kif kien qalilkom ġew u ħanerġa' nirrepetu fl-aħħar ta' programm, hemm il-metodi kif tistgħu tikkomunikaw mal-Federation u nistgħu anke nibgħatulkom waħda biex dak li jħossu li għandu bżonn il-protezzjoni tal-medaljun ta' San Benedetto ikun daqshekk protett. Hemm ukoll talbit li jistgħu jsiru propju fuq dan li huma mbagħad irid isiru minn assessina. Ma l-Knisja għandha formalità li titrasferxi dal-poter f'inkant, incantation. U jagħtu dak il-protezzjoni da. Jiġifieri aħna kif ngħidu bl-Ingliż, for every problem there is a solution. U jidher li anki għall-fatat u l-ħares aħna sibna l-solution. Però mbagħad tittara ssib soluzzjoni għal min biex ngħidu hekk ikollu l-intenzjoni li xerret dawn id-diċeriji biex il-proprjetà forsi ma tinbiħx. Kelli kas minnhom, jiġi dak kien hemm xi ħadd biex sab minn qed jixtri u qallu isma' inti taf minn miet hemm ġewwa, qallu mur għandi l-kapru ċekka u dik kienet xi darila xi 600 sena. U dak iż-żmien ma kinux imorru ġo l-isptar, kont mut ġo d-dar. U da marat il-kapellan u sab li kienu mitu xeba nis u beda jimmaġina ħajqum fil-ħodu u jħares hekk ma' sodda u jarom qed joħorġ. Jiġifieri il-moħħ. Ekku. Tista' tinfluwenza. Tista' tinfluwenza. U għal dawk in-nies li jista' jiġu influwenzati, sallum il-ġurnata għandek dik hemm ir-rimedju. Mela, qabel ma nagħlqu il-programm infakrukom illi dawk kollha illi jixtiequ jagħmlu kuntatt mal-Federation of Estate Agents tistgħu tagħmlu dan permezz taċ-ċellulari 794466888 jew inkella l-email estateagentsmalta@gmail.com, il-YouTube channel FEA Malta, fil-waqt illi il-Facebook page tal-Federazzjoni u Federation of Estate Agents Secretariat. Il-programm proprjetà minn wara l-kwinti jixxandar kuljum fis-seba' u nofs ta' fil-ħodu u fit-tminja ta' fil-għaxija, fil-weekend fil-10 ta' fil-ħodu u fis-sitta ta' fil-għaxija, is-sibt u l-ħadd. Konklużjoni tal-programm illum bit-tema dwar dawn id-djar antiki li huma magħrufa li fihom jidru l-fatati u l-ħirsa. Konklużjoni minn ħati hekk Simon. Malta antika, eluf ta' snin antika, u għandna storja, għandna leġendi li huwa parti minn dak li għamilna il-Maltin. Toddux tibżaw iż-żejjed imma just in case jgħaddikom dak il-fellus. Minn moħħkom il-Knisja provdietkom għal soluzzjoni li solvi il-problemi ta' dak li jista' jkollkom. Insellimkom, narawkom iktar tard. Grazzi ħafna Simon, aħna nagħmlu appuntament għal programm ieħor proprjetà minn wara kwinti. Programm li huwa imtella għalikom mill-Federation of Estate Agents ta' Malta. Grazzi li kulħadd niltaqgħu.